Album ritratti, l'urapismi, paesi motivo, millina fi, tilhabat mio, la matrit, o che nishti, impar alftit, li erjada kizmin melgi, li erjada kizmin melgi. Nilakum l-ura t-tiret u l-axar parti tal-program tagħna tal-lum l-ura fi żmien. Jiena fil-futbol ma nifhimx u laqqas jiena dilettant. Però ippruvajna li nurukom memorja sabiħa ta' logħba importanti tal-futbol, il-futbol li jirrigwarda anke lil Malta. Futbol meta fit-tlieta ta' frar tal-1971 Malta labet kontra l-Ingilterra. Kien hemm xi polemiki wkoll dwar waiters u mhux waiters. Imma naħseb aħjar nisimgħu il-George Micallef jirrakkuntanna f'dan is-servizz ta' Malta kontra l-Ingilterra 1971. U hemmhekk nispera illi dawk kollha dilettanti tal-futbol qegħdin hemm lesti biex taraw dan is-servizz. L-Stadium tal-Gżira, 3 ta' frar 1971. Tmim il-logħba, Malta-Ingilterra. Mijiet ta' partitarji ħarġu fuq il-pitch jifirħu bil-players Maltin wara wirja qalbina kontra wieħed mill-ġganti tal-futbol dinji. Ta' bil-ħaq kont tistħajl irbaħna. Fil-verità konna tlifna wieħed xejn, iżda fuq fhom kulħadd il-wirja kbira tat-tim Malti. Qatt ma kien hemm avveniment fl-istorja tal-isport Malti li anqal daqstant interess daqs dan il-konfront. Sa mis-sajf tal-1970, meta sar magħruf li Malta telat biex tilab kontra l-Ingilterra, Svizzera u l-Greċja fi grupp 3 lob ta' kwalifikazzjoni għall-finali tal-Kampjonat Nazzjonijiet Ewropej, f'pajjiżna kien hawn stennija kbira għad-data ta' 3 ta' frar 1971. L-ewwel qagħa kbira li kien hawn kienet meta telgħu l-Polozz. Ma minn ġejna. Ma l-Ingilterra. Kienu għaddew biss 4 snin minn mindu reputazza tad-dinja. Il-Malta Football Association, immexxija mill-President Dr. Giuseppe Mifsud Bonnici, għarfet li din kienet opportunità tad-deb biex issaħħaħ sew il-qagħda finanzjarja tagħha. Fl-istess waqt, nediet pjanijiet flimkien mal-management tal-istadium biex ittejjeb il-pitch u kemm jesa' nies il-ground. Bħala coach nazzjonali inħatar Karm Borċ li malajr fassal programm ambizzjuż ta' taħriġ. Ftit xhur qabel il-logħba mal-Ingilterra, l-istess tim nazzjonali fl-Stadium tal-Gżira impressjona lil bosta l-ewwel fi draw ta' wieħed wieħed kontra l-Greċja, imbagħad f'Diċembru u f'kundizzjonijiet diffiċli telfa minima ta' 2-1 kontra l-Iżvizzera. Għalhekk l-aspettativa tal-Maltin kibret aktar. Jum il-logħba mal-Ingilterra kien biss ftit ġimgħat il-bogħod. Xar qabel, min jitlob il-lif minn hemm, min jitlob il-lif minn hawn, min jeqred minn hemm, min jeqred hawn biex il-coach ikollu għad-dispożizzjoni tiegħu l-imbirkin players magħżulin. X niftakar? Niftakar jien kont l-MMU naħdem, mort tlabt il-manager biex inkun jista' jirreleżja neħammu ra training, no problem. U bdew il-preparamenti. Il-tajna, tkellem il-coach, tkellmu d-dirigenti li rridu nagħmlu minn kollox biex din il-logħba tkun logħba memorabbli kif fil-fatt kulħadd jaf li kienet. U konna niltaqgħu l-istadium fil-bidu. Konna niltaqgħu l-istadium, konna niltaqgħu fil-għaxija, kulħadd kienna l-ħinijiet tagħna, training, preparamenti, diskussjonijiet. Kif u mhux kif, sa nilagħbu, mhux se nilagħbu tattiċi u nsemmu l-plejers tagħhom
u l-plejers sanu x'jaħsar jistgħu jagħmlulna u kif mhux sa nħallhom u l-logħba t-teknika tal-logħba. U mbagħad konna waslu l-aħħar 15-il ġurnata niftakar jekk għandi memorja tajjeb u konna bdejna mmorru training intensiv l-università. Ftit jiem qabel il-partita, il-Gazzett Ingliżi taw prominenza kbira lil dan il-konfront. Bosta tkellmu dwar l-esklużjoni sorpriża mill-iskwadra Ingliża tal-Captain Bobby Moore. Iżda kumment li weġġa' ħafna lill-Maltin u li deher f'diversi titli kien dak tal-manager ta' Huddersfield, Ian Greaves. Dan xebbaħ lill-plejers Maltin ma' Waiter Spanjoli. Dan it-titlu bħal donnu anqal aktar rabja, aktar motivazzjoni fost il-plejers tagħna. Il-Gazzett Ingliżi timni l-ewwel waħda li laqtitna kienet. Ma nafx fejn ġabuha l-Spanish, però qalu they are playing against Spanish waiters. Issa l-waiters, il-kelma waiters baqgħet salaħ għax waħda mill-kori li kien hemm mis-sajt tal-belt. Ma nistax nirrepetiha kollha, we are the waiters, you are u neqgħa fih. Dikka kważi l-ewwel nofsiegħ li kollu għaddejjin biha. Għax il-Gazzett Ingliżi lilna ġabuna zero, Malta ma tiżistix. Malta m'hemmx futbol, m'hemmx teknika, m'hemmx hekk, insomma, bella storja s-soltu tal-Ingliżi. Taf kif jagħmluhom inti l-Ingliżi l-istejjer jibnuhom. Allura iktar daħlet dik il-pika. Kulħadd beda jintela fih innifsu, l-ewwel wieħed jiena x'jiena ma kontx noqgħod għalija di ta' waiters u mhux waiters u sejtuna u sitta u sejtuna se jelabu bina se jagħmluna ballu. Il-manager tal-Ingilterra, iċ-ċelebri Sir Alf Ramsey, kien ġie Malta f'Ottubru meta t-tim nazzjonali kiseb dro kontra l-Greċja. Ramsey dejjem kellu klim ta' tifħira għat-tim Malti u qabel il-partita wissel ma kienx se tkun faċli għall-Ingilterra. Eddie Theobald u Ronnie Cox kienu iż-żewġ plejers Maltin l-impressjonaw l-aktar. Intant, it-tħejja teknika u fiżika tat-tim Malti issuktat taħt id-direzzjoni qabli tal-coach Karn Borch. Il-ġurnali Maltin iddedikaw paġni sħaħ fil-bilda pal-partita. Il-biljetti għall-logħba kienu mibjuha kollha sa ġimgħa qabel il-konfront. Kienet mistennija folla rekord ta' madwar 30,000 spettatur. Tettim qabel in-nies, tifhem il-hype tal-Gazzett Ingliżi. Il-kummenti fuq il-gazzetti Maltin u min joħroġ is-supplements u min joħroġ il-kodba. Ħaġa li qabel ma kienx tesisti. Fuq ajruplan tal-Italja, l-Ingliżi waslu Malta it-tnejn wara nofsinhar, jumejn qabel il-partita. Folla enormi laqet l-iskwadra ta' Sir Alf Ramsey fl-ajruport ta' Ħalluqa. Fost il-plejers, ismijiet kbar li anqas minn 5 snin qabel rebħu tazza tad-dinja. Gordon Banks, Alan Ball, Martin Peters u Jeff Hurst. Kienet merħba fanatika minn aluf ta' partitari Maltin ixxejru l-Union Jack u jgħidu bisterizmu lill-plejers Ingliżi. Dlonk il-kontinġent Ingliż ittieħed għal-Lukanda Sheraton biex aktar tard filgħaxija, kważi fid-dlam ċappa, jagħmel sessjoni ħafifa fl-istadium. Kien f'dak il-ħin li fuq insistenza tal-midja Ingliża, il-coach Ramsey tal ewwel kummenti tiegħu. Waqt li wera diżapprovazzjoni għal xi kummenti dwar il-logħba minn uħud mill-managers tal-klabs Ingliżi, qal li kien diżgustat bit-tixbiħa ta' waiters Spanjoli fil-konfront tal-Maltin. Al kuntrarju, Ramsey kellu klim ta' tifħir għal Malta u wissa li ma kienx se tkun faċli għall Ingilterra. Deni kbir ħakem il-pajjiż fl-aħħar sigħat. Il-pulizija ħarġet twissijiet biex dawk li kienu se jaraw il-logħba jaħsbu kmini ħafna biex ikunu l-ground. Il-bibin kienu se jinfetħu 5 sigħat qabel il-kick-off. Kulħadd kien imħeġġeġ li kemm jista' jkun jagħmel użu mit-trasport pubbliku sabiex tkun evitata konġestjoni ta' traffiku. Jum qabel, eluf ta' Maltin ħalsu biex daħlu l-istadium isegwu it-tim Ingliż fl-aħħar sessjoni ta' taħriġ. Is-somma miġbura ta' 230 lira inatat għall-karità.
wasal jum il-loba. Kien donnu jum nazzjonali mhux uffiċjali. Ħafna mill-impjegati tal-gvern u dawk mal-privat ingħataw ġurnata lif. Mad-disa ta' filgħodu bdew jinġabru in-nies ħdejn l-istadium, jistennew il-bibin jinfetħu. Il-konfront kellu jibda fi tlieta wara nofsinhar. It-tfal tal-iskola wkoll spiċċaw kmieni biex ikunu jistgħu jassistu għall-partita. Fl-10 bdew deħlin in-nies u sa nofsinhar l-istadium kien kważi kollu mimli. Kważi taw il-lif il-kulħadd, in-nies għalqu t-toroq tal-imsida kollha, tifhem. Se tkun xi okkażjoni nazzjonali fil-fatt kull ma kienet logħba ta' competition. Dik kienna konna bidin tal-università, l-bisna l-kit l-università, l-bisna u kien ġi l-coach u aħna għaddejjin. It-triq tal-università aħna uġejjin ippakjati bil-karozzi. Kull fejn tgħaddi ma tistax tgħaddi l-xarabank bil-kemm tgħaddi. Niftakar u bdejna ngħidu Madonna kemm se jkun hawn nies, kemm se jkun hawn nies. U niftakar kif wasalna hekk u deħlin għax dak iż-żmien konna nidħlu minnaħa ta' Florina Said. Kif tħanna hekk mill-bieb u ħriġna biex immorru għaġġo dressing room. Niftakar tfal wara l-lastijek il Marija Santis biex hawn ta' nistiġa. Diġa, għax kien niftakar warsajt għal-Forjana kien hemm it-tfal tal-iskejjel. Kienu ġew it-tfal tal-iskejjel, il-Madonna kemm hawn nies. U għadna llum naħseb jien jaqgħu l-bibien. Minkejja l-kobor tal-logħba, il-plejers Maltin kienu konfidenti li setgħu jagħtu wirja tajba. Ebda intimidazzjoni Ingliża ma kienet se tiskuraġġihom. Il-kuraġġ kien hemm. Il-kuraġġ kien hemm u kulħadd ried il-logħba li tkun loba grandjuża kif fil-fatt kienet. Kien test ta' karattru għalina li ta' Roma hemmhekk aħna għandurin naraw fuq television dak iż-żmien, il-ftit li kont tara minnhom, però kienu ġejjin minn rebħa ta' World Cup, jiġifieri ma kinux jeħdax li rebħu World Cup ta' 66, però kien hemm sitta żgur seba' minnhom li rebħu World Cup. Illi jintimidawk hekk tares lej il-formation biss. Però jekk inti tkun majja tal-dilloba, alright, tajt se tkun l-underdog, però se toħroġ you give it the best. Il-ħin tal-logħba qorob. Il-fuq minn 30,000 spettatur fosthom anke nisa kienu daħlu l-istadium. Ħafna aktar milli normalment kien jiflaħ. Nies fuq iċ-ċnut jissugraw li jaqgħu basta jaraw il-logħba. Eluf oħra kienu miġbura fuq il-bjut u l-gallariji ta' djar fil-madwar. Barra kważi t-toroq kollha baħħ. B'dawk li mamluwiex l-istadium imwaħla mas-settijiet ta' Red Diffusion jisimgħu l-kummentarju dirett. Skorta kbira tal-pulizija kienet skjerata fil-ground. L-atmosfera kienet ħallik bl-aklim. Dak il-kwalità ta' nies naħseb jiena l-istadium ma naħsibx li raħ jiena. Il-plejers Maltin kellhom imwiegħat bonus tajjeb bħala inċentiv. Il-bonus kien limitat. Però il-bonus konna tkellimna fuq qabel il-logħba għaliex qajmu huma l-MFA, mhux għax qajmu il-plejers, għalkemm il-plejers ikun qed jistennew. Il-bonus imma aħna konna team, jien kont il-kapten, aħna nitkellmu bejnietna, Karn Borċ jitkellem magħna għax dina kienet qamet, għax konna qajjimna għax hemm bonus u x'memx bonus u żembu ħodala. U konna somma wasalna f'konklużjoni li l-bonus issettjat. U konna għamilna aktar kuraġġ, għax kienu dak iż-żmien niftakar kienu weduna, mhux kienu weduna, konna wasalna fil-konklużjoni 15 li se jkun hemm lira bonus. Għall-partita kienu preżenti saħan sitra il-Prim Ministru Dr. George Borċolivir, il-kap tal-Oppożizzjoni Dom Mintoff u l-Gvernatur Ingliż Sir Maurice Dorman. Il-maskot rinomat Ingliż, Mr. Ken Bailey, dar mal-ground sportivament isellem in-nies. Uħud applawdewh, oħrajn iżda issuttawh bil-qxur tal-larinċ. It-tensjoni issa kienet kbira, il-Gazzett Ingliżi kienu għamluha fatta li se jiġru bina, u ħafna basru rebħa kbira u faċli, anke jekk l-menti dwar il-pitch ma naqsux. M'aħniex tal-kalibru tagħhom, imma meta ġiġġo pajjiżna ma tistax kellimna u tajt li trid fuqna laqqas, se tifhem għax
minn banda jgħidu li huma superjuri, però mbagħad għamlu daqsxejn excuses. Per eżempju bħal grawn li mhux ħaxix. So min-naħa qed jgħidu mod. Mbagħad wara naqra jgħidu xi ħaġa oħra li biex ikkaverjaw demselves hekk għall-ħares qed jiġi xi ħaġa naħseb jiena. It-tlieta neqes 10. L-istadium sploda mad-dera taż-żewġ timijiet ħerġin fuq il-pitch. Tixjir ta' bnadar daq ta' ċuqlajti u ħajjat ta' Malta Malta mill-folla kbira li pakjat kull rokna tal-istadium. Qatt ma labna, qatt ma tantx tilab quddiem folla kbar hekk Malta, speċjalment ġo Malta. Kuraġġ kbir, qed tifhem kuraġġ kbir u support kbir. Naħseb jiena aħna l-plejers naħseb twalna naqra naqpul siru tnejn dikinhar naħseb jiena. Waqt l-inniet nazzjonali deret evidenti l-emozzjoni fuq l-uċuħ tal-plejers Maltin. Kien tim qawwi, mizzi bejn il-lasti, Grima u Malija fullbacks, difensuri ċentrali kienu Kamilleri u Mikallef. F'nofs il-pitch Darmanin, Vassallo u Theobald, Pcox u Arpa mal-linji, u Ċini l-uniku attakkant. Uħut mill-plejers Ingliżi deru rilassati bħal donu ħasbu li kienet se tkun faċli kontra iċ-kejkna Malta. Wara li l-Gvernatur Dorman ħabidejn il-plejers, iż-żewġ captains Joe Ċini u Alan Mallory inġabru f'nofs il-pitch ma' referi tal-partita l-Awstrijak Ferdinand Marshall. Il-pjan tal-loba kien wieħed kaut. Kan Borċ rrit li jalaq l-spazji kollha l-Ingliżi, speċjalment mal-ġnub bl-overlaps perikolużi tal-fullbacks. Biss fl-istess waqt ħeġġeġ lil players tiegħu jilabu l-ballun mal-art. L-ewwel noħodu ħsieb illum jaqbdu nix b'xiġi ġgowijiet kmieni. Mbagħad il-kumplament konna nafu step by step x'irridu nagħmlu kif irridu nilagħbu, inqasmu l-ballun, ma nidribiljawx, ma nkunux egoisti, nilabu għarrasna u nilabu bħalati. Kien tim bilanċjat, b'saħħtu f'kull dipartiment. Aħna li naħseb għenitna, illi fil-midfield kena players bħal Willy Vassallo, Eddie Theobald, u Darmanin, all right, dawna ka kesar l-ballu ma għandu, ma kienux jarmu l-ballu. Tifhem, kieku dak iż-żmien kien hemm il-ħaxix, ngħidlek kienu jkunu għaxar darbi taħjar minn dikinhar, għax inti biex iżżomm u tikkontrolla l-ballun fuq qarti jibsa'. Però meta l-Ingliżi kienu jagħmlu da center, araw b'wan pass jaslu fil-kaxxa. L-ewwel 10 minuti kienu xi ftit diffiċli hekk kif l-Ingliżi ħarġu jilabu b'ritmu għoli. Ir-rabja tal-partitarji lejn l-Ingliżi għat-tixbieħa tal-Waiters kienet evidenti. Il-goalkeeper Fred Mizzi kien attent fil-ħruġ u fejn ma laħaqxu għamlet tajjeb id-difiża attenta mmexxija mid-difensuri twal Kamilleri u Mikallef. Sintendi kienet logħba ta' ħafna fawż ukoll niftakar ħajn. Għax kien hemm is-saħħa. Tifhem is-saħħa. L-għu ma kellhom is-saħħa inti tittilabilhom bis-saħħa. Allura aħna biex inġibu daqsxejn magħhom għall-fiżik li kellhom, tittilab iżjed bis-saħħa min-normal. Ftit ftit il-Maltin bdew daħlin fil-partita. Saħan sitra bdew jħolqu xi ċansijiet, ma ddefendewx biss. Konna tnaqla u ma konna qed intuhom ukoll. Ma kenitx logħba li pereżempju ddifendejna kontinwament. Meta kellna l-opportunità attakkajna, morna l quddiem ħadna gowsa fejn niftakar jiena. Preċiż ma nnofsija, l-istadium għoddu sploda meta Malta deret l-iskorjat. Free kick ta' Grima, Gordon Banks u l-ballun iżda x'aktar x'kien iffawlat minn Ċini. Arpa mill-qrib ikkonkluda għall-lasti. Hunter jaqla l-ballun forsi minn wara l-linja. Ir-referi saffar għall-fawl ta' Ċini. Kontra xera tal-lob, 5 minuti wara l-Ingliżi skorjaw. Meta wara azzjoni ta' Alan Ball, Harvey laqat ħażin lejn Martin Peters li bxut fil-baxx eħleb lil Mizzi. Jina li jek u kisa biret, niftakar minna li jek minn CS Ball. Kross zaħir qasir minn fuq il-left l-Peters u xut. Bax, ikaxkar mal-art, u ma stajx nimmaġina kif baqa diħer u kif fadda minn ġodaw kil-plejers jina. Mallu xilu zbol, kull ma' għamel zammu Peters,
U ma tax xuċu b'saħtu, grounder hija fuq l-artibsa jivvjaġġa, qed tifhem, u għamel sukker vjatura. Qed tifhem li ħieres xejn ħieres. U daħal eżatt imma mkaxkar mal-lasta daħal, ġifieri. Ha ngħidlek jekk Freddy se tara ħtart għax laqqas biss pożizzjoni ta' xut ma kienha, qed tifhem taħek bil-ballum ma saqajh, però daħal eżatt mal-lasta. Meta skorjaw, ora skorjaw, ġiċ ċabċipiet, u bda xekta, ma kienx għab dik lajjat u xnafjena ta'. Minkejja l-gowl ta' Peters, il-Maltin ma tilfux rasom. Sa tmiem l-ewwel taqsima, żammew tajjeb, daħlu jistriħu b'rashom merfu għal fuq. Kien hemm ħafna inkoraġġjament. Għax wieħed b'xej after all mal-Ingilterra ma naħsibx li xi riżultat li jħammallek wiċċek. Tifhem? Meta tħanna fil-half time, you know, l-atmosfera, l-inkoraġġjament li kien hemm. Anka bejnietna ta' tħol fil-half time hija l-aħwa. You know, sejn intajjeb, noħorġu qed jiddejqu minna, qed jiddejqu mit-tekil stana, qed jiddejqu fuq quddiem, qed jagħmlu lhom fuq quddiem, jiġifieri kienu worjati. Fl-ewwel kwarta tat-tieni taqsima, l-Ingliżi ħarġu biex jalqu l-logħba u tefgħu lill-Maltin taħt pressjoni kbira. Corner wara l-ieħor, cross wara l-ieħor, samru l-difiża Maltija fil-kaxxa l-kbira. Pressjoni li iżda ħarġet il-qlubija kbira tal-plejers tagħna, speċjalment fid-difiża. Ma tistax tgħid li l-pompalun salva xi blali li kienu se jkunu gowijiet jew għamel il-logħba tiegħu, għamel il-logħba tiegħu bid-difens, ma kienx hemm periklu li. Il-madoffi għal-naqra għal-daqxej, taf kif xottijiet jinti jaddu minn mal-lasti, ma kienx hemm minn daw l-affarijiet. Ġifieri huma labu, aħna labna, u jgħidilli li dik kienet partita maqsuma bejn tnejn. Kif ġara fl-ewwel taqsima, ftit ftit il-Maltin assorbew il-pressjoni u bdew deħlin fil-logħba. Ġewċini żamm id-difiża Ingliża impenjata, ma bdewx jafdawh. Imdawwar minn żewġ difensuri, kultant tlieta, l-Ingliżi saru viġilanti. Ħreġna fit-tieni ħaf biex inkomplu fejn ħallejna fl-ewwel ħaf. Jekk kienet hekk taqla tlieta tgħid tisma' għalgħu x'iżjed. Però għaliex konna qed naqsmu l-logħba. Ewwel ħaf samna l-logħba tajjeb magħhom, alright, u fl-aħħar anke pruvajna nġibu d-draw kien. L-Ingliżi qafsu ħafna t-tieni gowl u attakkaw b'seba' tmien plejers iżda d-difiża Maltija baqgħet tirreżisti. 5 minuti mitmiem wasal dak li seta' jkun il-gowl ta' draw. Kien il-bravu Gordon Banks li ċaħat lil Ġewċini f'azzjoni li, sfortunatament, dan l-uniku filmat li jeżisti m'għandux. Jekk min issiesba l-u naħseb min issiesba willi wasallu lil Ronnie Cox. Ronnie Cox niġri bej center half McFarland u l-fullback u halfback bej Mallory. Bej Mallory minn għalija jekk min issier il-memorja da tajba bej Mallory u McFarland minn bejnietom. Ronnie ċib minn fuqhom eżatt. Naddi minn bejnietom hekk eżatt. Kif nasab fit-tarf tal-kaxxa narra li l-bank sieraġ hekk. Għamilt mossa li se nidribilja, għamilli hekk kif għamilli hekk. Iċċib jgħid għaw ix-xut jgħidu jaħbad ma sew imur corner biex ix-xitan jaxxaqa. Però ma stajtna żgur li kieku provajdna me xi ħaġa oħra. Żgur kien jieħdu li ballum isaqija. U kieku provajdni ċċepja għax qed narhom hekk stampati il-fullback jiġu l-lasta. Kienu jiġi kaverja żgur il-ballum. Kultant ngħid imna li ma skurjajtux dak il-ballun jien. Għax in-nies mis-sejt tal-belt u mis-sejt tas-stiema taf kif niżlu. Kulħadd jgħajjad gow. Ma nsomma dak kellu jkunu. Din l-azzjoni saħret lill-Maltin. Minuta wara rbaħna corner u minn din l-azzjoni x-xut tal-Lewis Harpa mar barra biftit. Design minuta l-obs korruti, ir-referi Marshall iħares lejn l-arloġġ u jsaffart minn il-partita. L-Ingliżi kienu kuntenti biss li ġabru ż-żewġ punti. Mill-bqija kont tistħajjel li rebħet Malta. Isna rbaħna biex ngħidlek. Wieħed xejn mal-Ingliżi u anki wara l-logħba, anki ġimgħa wara l-logħba, kulħadd baqa' jitkellem fuq għall-logħba.
tibda tistħajlek isek erbaħ l-European Cup. Ħarada kif jiġi għalina, x'għalina kienet top game għall-plejer. Hemm l-qasda fil-diskrivilek ġara. Għax mija jgħad minn mi jolhom mija kien nies iridu l-flok, iridu dak. Il-flok inżommu wkoll ħadd irid il-flok. Insomma, reazzjoni kienet qawwija. Għalija ħanajtek fil-karriera tiegħi kienet it-top game ta' ħajti. L-għada kull fejn tmur, kull ħadd jitkellem dwar suġġett wieħed. Malta u l-urja kbira kontra l-Ingilterra. It-titli tal-Gazzetti Maltin kienu kollha tifħir għat-tim Malti immexxi minn Carn Borch. Fil-faċċata tal-Orizzont titli kbar Prosit Malta. It-Times of Malta kitbet Bravo, Brave Malta, History was nearly made. U n-nazzjon tagħna mhux miraklu, kapaċità. Paġni sħaħ. Kummenti, intervisti, ritratti u analiżi imlew il-ġurnali sportivi u għarajn tul il-bqija tal-ġimgħa. Il-Gazzett Ingliżi kellhom klim ibes għall-formazzjoni Ingliża u klim ta' tifħir għall-Maltin. Uħud mit-titli kienu jgħidu Peter's the Malteser, Maltese waiters make England blush, England mocked, oh what a scramble by England. Uħud mir-rapporti waħlu fl-artibsa għal-wirja f'qira tat-tim Ingliż, iżda fl-istess waqt taw il-krettu kollu lit-tim Malti. Malta-Ingilterra tibqa' logħba memorabbli, imnaqxa bitri tad-deb fl-istorja tal-futbol Malti, il-jum meta pajjiżna waqaf kollu għall-ballun. Mill-1971 wassanilkom il-servizz ta' George Mikallef Malta kontra l-Ingilterra. 25 minuta dwar futbol Malti, dwar logħba daqshekk importanti. Wasalna fit-tmiem il-programm tagħna tal-lum, lura fiż-żmien. Jiena nirringrazzjakom li bħassultu l-għajtuna ġewwa darkom. Grazzi tal-kummenti tagħkom fuq Facebook tal-messaġġi li tibatulna li tant huma inkoraġġanti. Minn hawnhekk ma baqgħali xejn ħlief li f'isem dawk kollha li taw semhom, f'isem il-co-producer tiegħi Margaret u f'ismi nagħtikom il-lejla tajba, l-odwa tajba, il-warrof sinari tajjeb jiddependi xejn qed taraw il-programm tagħna. L-appuntament tagħna għal bħallum ġimgħa. Sadran it-tant saħħa. Żmien mill-ġdid album ritratti lura fiż-żmien pajjiż motieħor millina fien titħabbek miegħu bla ma trid u kemm nixtieq ara l-ftit li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid. Ġadak iż-żmien mill-ġdid.